Jekk il-Ministru Manuel Mallija jaf x'inhi irġulija għandu jirriżenja minnu fih mill-Parlament. U dan għaliex fit-taħdidiet mal-Oppożizzjoni kien qal li jekk tidħol ġurnata imqar waħda residenza fl-iskema taċ-ċittadinanza jirriżenja. Jekk il-Ministru Mallija jaf x'inhi irġulija għandu jirriżenja minnu fih mill-Parlament. Għaliex mhux ġurnata daħlet sena. F'diskors imqanqal feluq il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil sostna li dak li qal il-Prim Ministru li l-Oppożizzjoni ma kienx aċċettat is-sena residenza waqt it-taħdidiet hija gidba sfaċċata. Din hija gidba sfaċċata. Qatt fin-negozjati illi kellna mill-Gvern ma aċċetta l-Gvern illi jkun hemm residenza f'pajjiżna. Simon Busuttil qal li anke fid-dawl tal-impressjoni li prova jagħti fil-konferenza tal-aħbarijiet aktar kmieni din il-ġimgħa l-Prim Ministru u mhux qed jemmen il-Joseph Muscat u għalhekk qed jistenna li jiġi ppubblikat l-avviż legali qabel il-Partit Nazzjonalista jieħu pożizzjoni. Ura qegħdin nistennew illi din il-liġi ġdida terġa' toħroġ, narawha u aħna bħala oppożizzjoni nagħmlu xogħolna. Il-kap tal-Oppożizzjoni kellu wkoll kliem jibes dwar il-każ tal-imħallef Lino Farrugia Sacco wara li Muscat flok kompla għaddej bil-proċess kif kien wiegħed li se jagħmel ippreżenta mozzjoni ta' impeachment ġdida. Biex bekk Farrugia Sacco se jkun irtira f'Awwissu li ġej bħala mħallef. Bejn il-ħbiberija tal-Gvern, il-ħbiberija politika għal dan l-imħallef illi t-tifel tiegħu huwa kandidat tal-Partit Laburista u l-amministrazzjoni tal-Ġustizzja, dan il-Gvern jażel il-ħbiberija politika illi għandu. Simon Busuttil refera wkoll għal ġuri li jinsab għaddej minnu bħalissa fil-Kumitat tal-Privileġġi fil-Parlament. Simon Busuttil reġgħet l-pożizzjoni tiegħu bħalma hija dik tal-kap tal-Uffiċċju tal-Unjoni Ewropea ta' kontra l-Frodi Giovanni Kessler li fil-każ ta' John Dalli kien hemm intħil politiku. Ġuri li fi kliem Simon Busuttil qed isir minn Muscat biex jipprova jalaqħal l-Oppożizzjoni. Jien mhux ser nibża mit-teddid. Jekk trid tista' titfan il-ħabs, imma jien mit-teddid mill-intimidazzjoni minix ser nibża. Fid-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista għamel referenza wkoll għal bidliet fl-istatut approvati waqt l-istess Kunsill Ġenerali. Il-partit fl-istatut biddilnieh biex nagħmluh aktar partit tan-nies, aktar partit għan-nies. Waħda minn dawn il-bidliet se tkun il-votazzjoni għal kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Ser immorru għal sistema illi l-elezzjoni tal-kap u viċi kap tal-Partit Nazzjonalista l-aħħar kelma għall-elezzjoni tingħata fidejn it-tesserati kollha. Bidla oħra hija dik il-Kumitati Elettivi tal-Partit Nazzjonalista se jkunu ugwali u jkun hemm nisa daqskemm ikun hemm irġiel. Jiena gburi illi kellu jkun il-Partit Nazzjonalista illi mill-ġdid juri triq, jagħti d-direzzjoni, jgħid lis-soċjetà Maltija fejn għandna naslu. F'diskors li dan ftit inqas minn sija Simon Busuttil refera wkoll għal polemika li nqalat din il-ġimgħa meta ġie żvelat li l-Gvern se jkun qed jaħżen il-gas fuq tanker fil-port ta' Marsaxlok, xi ħaġa li ma kienx issemmit qabel l-elezzjoni. Bejn ir-riżenja tiegħu u l-interess tiegħu u s-saħħa tan-nies qiegħed jażel l-interess politiku tiegħu. Anke żieda fil-qatt tinsab fuq moħħ l-Oppożizzjoni. Simon Busuttil jagħmel appell lill-Gvern biex verament jaħdem fuq postijiet ta' xogħol ġodda f'pajjiżna. U minflok ma jaħdem biex il-qatt jerġa' jinżel. Minflok ma jaħdem biex joħloq l-impigi, dan il-Gvern qiegħed jaħdem biex iġalek tifhem illi l-qatt mhux vera tila. Fenomenu ieħor li bosta ħaddiema għaddejjin minnu huwa dak ta' diskriminazzjoni fuq il-post tax-xogħol, b'mod speċjali maċ-ċivil. Mhux vera Gvern li qiegħed jonora l-weda li jagħmel hija Malta tagħna l-koll. Malta mhix tagħna l-koll għaliex għamilha Malta tiegħu biss. Fl-aħħar nett il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil sostna li huwa biss il-Partit Nazzjonalista li jiddefendi d-drittijiet u l-valuri tal-poplu Malti u Awċi. U jekk il-Partit Nazzjonalista ma jiġġielitx għal prinċipju illum nafu li f'dan il-pajjiż ħadd ma jiġġieled għal prinċipju. Matthew Bonnet għal Net News.